and discover the art and culture that shape the Maltese faith. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Ejjew inħallu l-kelma Alla, il-laqgħa tagħna mal-mulej ikunu d-dawl tat-triq tagħna, tal-mixja tagħna lejn il-mulej. U fil-bidu ta' din il-qudiesa nitolbu maħfra lil Alla tan-nuqqasijiet tagħna ħalli niċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallej dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Imqazza Marija dejjem Verġni lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla, int taqqat il-fidili tiegħek fl-imkien bil-femiet kollha tagħhom u tiġborhom rieda waħda bejniethom. Għamel li l-poplu tiegħek ikun iħobb il-preċetti tiegħek u jixtieq il-ġid li jintwedu biex fost il-ħafna tibdil ta' din id-dinja il-qlub tagħna jieqfu fis-sod fejn hemm tassew ilena. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni jitra ta' San Pawlu Apostlu lit-Tesalonikin. Pawlu u Silvanu u Timotju lill-Knisja ta' Tesalonikin li falla l-missierna f'mulej Ġesu Kristu. Il-grazzja u slim lilkom mingħand Alla u l-missier u l-mulej Ġesu Kristu. Aħna għandna dejjem niżżuħaj lil Alla ħuti minħabba fikom u hekk jixraq għax il-fidi tagħkom qiegħda tikber fuq li tikber u qiegħda toktor fostkom il-koll li mħabba li kull wieħed minnkom għandu għall-ieħor. Għalhekk aħna stess niftaħru bikom fil-knejjes ta' Alla għas-sabar tagħkom u għall-fidi tagħkom fil-persekuzzjonijiet u dbatijiet kollha li intom għaddejjin minnhom. Min dan jidher li ħaq ġust ta' Alla, ħalli bekk tkunu tixrilkom is-saltna ta' Alla li minħabba fiha qegħdin tbatu. Għalhekk, aħna dejjem nitolbu għalikom li Alla tagħna jagħmilkom denji ta' sejħa tiegħu u jagħmel li bil-qawwa tiegħu isseħħ kull rieda tajba tagħkom għal ġid u kull ħidma tal-fidi tagħkom. U hekk l-isem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun glorifikat u intom fih, skont il-grazzja ta' Alla tagħna u tal-mulej Ġesu Kristu. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm ngħidu flimkien, xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tiegħu flimkien, xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tiegħu. Għannu lill-mulej għanja ġdida, għannu lill-mulej fl-art kollha, għannu lill-mulej birku ismu flimkien,
xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tiegħu. Ħabru minn jum għal ieħor is-salvazzjoni tiegħu, xandru fost il-ġnus is-sebħ tiegħu, fost il-popli kollha l-ġubijiet tiegħu, flimkien xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tiegħu. Għax kbir il-mulej ta' min ifaħru ħafna tal-biża' aktar mill-Allat kollha, għax kollha fruqa l-Allat tal-popli, Jahwe u li għamel ismewwiet flimkien xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tiegħu. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jien narafhom u huma jimxu warajja. Il-mulej U ma'kom. miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu beda jitkellem u jgħid: ħażin għalikom intom il-kittieba u l-Fariżej u ċuħ boħra, intom talqu s-saltna ta' smewwiet tal-bnedmin u la intom ma tidħlu fiha u lanqas tħallu lil ħaddieħor li jkun irid jidħol. Ħażin għalikom intom il-kittieba u l-Fariżej u ċuħ boħra, intom taqsmu l-ibħra u dduru d-dinja kollha biex iddawru bniedem għar-reliġjon tagħkom u meta tiġbduh għal magħkom tagħmluh bniedem ħaqqu l-infern darbtejn aktar minnkom. Ħażin għalikom mexxejja għomja, intom tgħidu jekk wieħed jaħlef bis-santwarju il-ħalfa ma toġġ, imma jekk jaħlef bid-deheb tas-santwarju ikollu jrott. Boloħ u għomja, x'inhu l-aqwa, id-deheb jew is-santwarju li qaddes id-deheb? Tgħidu wkoll jekk wieħed jaħlef bl-altar il-ħalfa ma toġġ, imma jekk jaħlef bl-offerta ta' fuq l-altar ikollu jrott. Ja għomja, x'inhu l-aqwa, l-offerta jew l-altar li qaddes l-offerta? Mela min jaħlef bl-altar ikun jaħlef kemm bl-altar u kemm bli jkun hemm fuqu. U min jaħlef bis-santwarju ikun jaħlef kemm bis-santwarju u kemm b'min jammar fih. U min jaħlef fuq is-sema ikun jaħlef kemm bit-tron ta' Alla u kemm b'dak li hemm fuqu. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Dan il-Vanġelu li għadna kemm smajna li l-Knisja tatina għallum fih kliem pjuttost tiebes min-naħa ta' Ġesu anke lejn kategorija partikolari ta' nies ta' żmienu illi kienu l-kittieba u l-Fariżej illi Ġesu jgħidilhom li huma uċuħ boħra u jgħidilhom li huma mexxejja għomja. U allura tajjeb wieħed jistaqsi ftit x'kien dak illi fih Ġesu ra li kellu għalfejn ikun daqshekk kiebes ma' dawn il-persuni. Dawn il-persuni kienu dawk illi suppost qegħdin jgħinu lill-poplu ta' Alla jimxi l-qudiem fit-triq lejn Alla. Però il-mod kif kienu jippreżentaw il-liġi tal-Alla l-kmand tiegħu l-għonet kien mod fejn huma iwikku lil ħaddieħor xi ħaġa x'jagħmlu mingħajr ma huma stess kien jgħidilhom Ġesu terfgħu b'suba wieħed it-tobija li intom tagħtu fuq spallet ħaddieħor. U wkoll Ġesu sab li kellu xi kritika ħafna u jgħidilhom boloħ, għomja, għaliex kienu jagħmlu distinzjonijiet li kienu marbutin mhux ma dak li verament kellu l-ogħla valur, imma ma' obbligi oħra
bħalma huwa l-offerta fit-tempju, id-deb li jżejjen it-tempju, aktar minn dak illi jagħmel qaddis it-tempju ta' Alla li kien Alla stess, il-preżenza tiegħu. Kemm il-darba jkun jista' jiġri li neħlu ma' xi ħaġa biex ma naslux għal dak li hu l-essenzjal, għal dak li hu l-għan veru, l-iskop aħħari, li suppost dik il-ħaġa titwassalna fiha. U għalhekk Ġesu llum qed jitlob minna il-koerenza fil-qalb, fil-moħħ, fl-emil tagħna biex dak kollu li aħna nixtiequ li nkunu viċin tal-mulej, li ngħinu lil xulxin biex inkunu viċin tiegħu, dak kollu li aħna nifhmu li nagħmlu, jiġifieri l-intenzjonijiet tagħna, mhux biss dak li nixtieq, imma dak li verament nagħmel biex jiena inwettaq dak li nixtieq. U fl-istess ħin biex l-emil tagħna wkoll ikun dejjem emil li wassalna qrib Alla. Għalhekk għandna nistaqsu lilna nfusna dak li jien qed nagħmel, dak li jien qed infittex, dak li jien qed ngħid, il-mod kif jiena qiegħed nipprova nfittex lil mulej fil-ħajja tiegħi jew inkun ta' eżempju għall-oħrajn. Huwa mod li jfittex dettalji illi ma jwasslunix qrib ta' Alla, jew inkella qed nagħmel verament ħilti biex lil Alla nagħtih dak li hu jitlob minni. Ġesu lil dawn lill-mexxejja jgħidilhom boloħ għaliex huma kienu minn għalihom qegħdin imexxu lin-nies skont il-liġi ta' Alla kif tajilhom Mosè, ma jitilfu l-ebda dettall minnha. Imma bil-qalb tagħhom, bil-mod tagħhom, bir-rieda tagħhom, bl-emil kollu tagħhom ma kinux qegħdin jagħmlu passi li jwassluhom lejn Alla. Għaliex? Għax kellhom qalbhom marbuta aktar mal-liġi milli ma' Alla stess. Ejjew għalhekk illum il-mulej nitolbuh biex kull darba li aħna nfittxuh niftakru dejjem li hu irid ikun fil-qalb tagħna, irid imexxi l-ħajja tagħna, li lilna jispirana kemm bil-kelma tiegħu, kemm bil-qawwa tal-Ispiritu Santu, kif ukoll bis-sagramenti li huma l-modi ta' grazzja kif hu lilna jtina l-qawwa li għandna bżonn biex naslu għandu, biex nimxu lejh, biex inkunu miegħu. Ma nħallux affarijiet oħra li xi kultant huma dettalji illi flok iwassluna lejn Alla itelfuna għax neħlu magħhom, ikunu ta' xkiel mill-mixja tagħna lejn il-mulej. U peress li aħna l-kol mhux saċerdoti biss, imma kull nisrani għandu s-sejħa illi bil-ħajja tiegħu jkun xhieda eżempju u jkun ukoll dak li jgħin lil ħutu fil-mixja tagħhom lejn Alla, nistaqsu ftit lil nfusna. Ix-xhieda li jien qed nagħti lill-oħrajn hija xhieda li iktar marbuta max-xinxilli, mad-dettalji, jew nkella qiegħda tfittx verament il-qalb t'Alla u li qalbna tkun verament ħaġa waħda miegħu. Jalla l-mulej meta aħna nkunu qudiemu ma jkollux għalfejn jgħidilna boloħ u għomja. Jalla ma neħlux ma' affarijiet li jtelfuna mill-insibu lil Alla tas-sew. Jalla nimxu fuq l-eżempju ta' Ġesu, illi huwa verament it-triq, il-verità, il-ħajja għalina u li jekk insegwu lilu il-kelma tiegħu, l-eżempju tiegħu, ma nitgerfxux, ma nitfixklux. U din hija okkażjoni wkoll tajba għalina biex nitolbu għall-mexxejja spiritwali tagħna, s-saċerdoti kollha, biex bil-mod tagħhom kif huma jaqdu lil poplu t'Alla ħalli jwasslu lil kulħadd viċin il-mulej, ikunu dejjem dawk li jgħinu lil kull wieħed minna iħoss il-qalb tiegħu ħaġa waħda ma' dik ta' Alla. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Ikun infaħħar.
Kristu jinawgura s-saltna ta' Alla billi jħabbar il-bxara tajba l-fqajrin. ċerti li Alla tagħna huwa missier li jisma' talbiet ta' wliedu, nitolbuh u ngħidulu mulej Alla tagħna int is-Salvatur tagħna. Mulej Alla tagħna int is-Salvatur tagħna. Sabiex il-popli kollha jiftħu qalbhom għal Kristu, ħalli jwassalhom għal milja tiegħu ta' pjan ta' fidwa kif inhu mħabbar fil-Kodba Mqazza. Mulej Alla tagħna int is-Salvatur tagħna. Sabiex id-dinja ma tiġi qatt nieqsa minn nies mimlija bl-Ispirtu li jkabbru fl-oħrajn it-tama tas-salvazzjoni. Mulej Alla tagħna int is-Salvatur tagħna. Sabiex il-Knisja kollha tkompli bħalma dejjem għamlet tippromuovi u sostni inizjattivi soċjali favur dawk l-aktar fil-bżonn. Mulej Alla tagħna int is-Salvatur tagħna. Sabiex il-kelma t'Alla imxandra fiċ-ċelebrazzjonijiet tagħna tbiddel il-mod ta' kif aħna naħsbu u ngħixu. Mulej Alla tagħna int is-Salvatur tagħna. O Alla, Salvatur tagħna, saħħaħ fina l-fidi fi Kristu li ġej fuq dan l-artal biex nissieħbu miegħu b'qalbna kollha u li miegħek jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja Mqazza kollha tiegħu. Int mulej b'sagrifiċċju wieħed magħmul darba l dejjem ksibta lik poplu tajtu l-grazzja tal-adozzjoni. Kun twajjeb mal-Knisja tiegħek u għatija d-doni tal-għaqda u slim. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Għat li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna int jogħġbok tatina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewwiet u l-art u mumija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Imbierek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tassew int mulej, int lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek
biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi. Nħabru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom nfaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi.
danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Ħenna lina mulej u għatina fejqan sħiħ. Fit-tjieba tiegħek għamel li aħna nkunu fidili lejk sal-aħħar u li nsiru noġbuk f'kollox. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Spiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Ir-roddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Fost il-ħidma intensiva li għandha l-Knisja u Malta fejn jidħlu n-nies imġarba u li bihom tipprova tara kif se tgħinhom, illum ħsibna wkoll kif se nkunu ta' għajnuna anke permezz ta' din l-opra soċjali, mhux is-soltu ta' ħanut li fil-fatt huwa miġmuħ minn affarijiet il-bies speċjalment li ġejjin b'donazzjonijiet mingħand in-nies stess. U li fil-fatt il-ħtiegħu se jmorru kollha anki għal nies li għandhom bżonn l-għajnuna. L-iskop tal-ħanut huwa li nagħmlu ħwejjeġ available għall pubbliku bi prezz baxx. U l-iskop huwa li biex dawk il-bżonnijiet li hemm fil-komunità jiġu indirizzati mela l-komunità qed tgħin il-komunità stess. Hemm ukoll element tal-ambjent li minħabba li qed nerġgħu niċċirkolaw ħwejjeġ li kieku kienu ħajmorru għar-rimi meta fir-realtà huma tajbin qed ngħinu wkoll l-ambjent dina is-sitwazzjoni. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Spiritu Santu. Amen.
Alla tagħna sma talb tagħna ħlesejna wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għaliki sma talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrina dnubietna, ħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sitna Marija li kellha tkun Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għaliki sma talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ, meta Sitna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
سليمة لك ماريا بالجراتيا مملية المولي ميك مباركنتي فوسط النساء ومبيرك الفرات الجفتيك جسو. Addisa Maria Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. سليمة لك ماريا بالجراتيا مملية المولي ميك مباركنتي فوسط النساء ومبيرك الفرات الجفتيك جسو. Addisa Maria Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. سليمة لك ماريا بالجراتيا مملية المولي ميك مباركنتي فوسط النساء ومبيرك الفرات الجفتيك جسو. Addisa Maria Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. سليمة لك ماريا بالجراتيا مملية المولي ميك مباركنتي فوسط النساء ومبيرك الفرات الجفتيك جسو. Addisa Maria Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. سليمة لك ماريا بالجراتيا مملية المولي ميك مباركنتي فوسط النساء ومبيرك الفرات الجفتيك جسو. Addisa Maria Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. سليمة لك ماريا بالجراتيا مملية المولي ميك مباركنتي فوسط النساء ومبيرك الفرات الجفتيك جسو. Addisa Maria Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. سليمة لك ماريا بالجراتيا مملية المولي ميك مباركنتي فوسط النساء ومبيرك الفرات الجفتيك جسو. Addisa Maria Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria للمسير ولللبن وللسبيرتو السانتو. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. ماريا سانتissima urina li inti jomna għalik jisma talbtana ġesu li twilet għalina u ritikun bniedem bħalna. O ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlem. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Maria Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Maria Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Maria Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Maria Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Maria Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Maria Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Maria Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Maria Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Maria Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Addisa Maria Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fl-aħħar misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات tal-ġuf ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات tal-ġuf ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات tal-ġuf ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات tal-ġuf ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات tal-ġuf ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات tal-ġuf ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات tal-ġuf ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, مبارك انت في وسط النساء ومبارك الفرات tal-ġuf ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħniena, ħajja, ħlewwa u tama tagħna. Slima lik, lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva, lilek nitnedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena, u urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, مبارك inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu smana, Kristu il-qattal tagħna, Kristu il-qatt tal-btana. Missier eternalla, Ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħnina, itlob għalina, tal-grazzja talla, itlob għalina, u xebba, itlob għalina, it-tama, itlob għalina, li żjed safja, itlob għalina, li żjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina,
xebba kollok għaqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta malla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' Lavorju, Itlob għalina. dar ta' der, Itlob għalina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewkba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob għalina. faraġġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rużarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ħenna lina. itlob għalina qaddisom Malla, Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu, o Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek
Ek li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierka l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierka l-kbir Alla Marija Santissima, imbierka l-imqazza u makulata kunċizzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija, Verġni Uom, imbierek San Giusepp, arus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.